għal-jum il-missier l-anzjani missierijiet li jiexuf il-residenzi ta' Malta u għawdex setew ikelmu l-lulidom minar perspeks joħġiċ u d-diemom. Daw setew ukoll jirġifu xi rigali minandom għal dan il-jum id-dedikata għal-jum izda qabel ma dawn il-rigali jinataw l-anzjani xorta wahda jiridu jinżammu f-post sigur għal-periodu indikat mill-autoritajiet tas-saħħa. F'din l-okkażjoni, s-segretarju parlamentari għall-anzjanità attiva Silvio Parnis żar xi djar tal-anzjani u saħaq li jum il-missier hija festa żiża għal ħafna u issa bis-saħħa ta' dawn il-miżuri l-ġodda il-qraba jistgħu jaraw lill-għeżiż tagħhom. Fil-gżira ta' tlitolijiet il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri żar l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, Villa San Lawrenz u l-Active Aging Center ta' Xewkija sabiex fl-okkażjoni ta' jom il-missier iqassam ir-rigali lill-missirijiet. Il-Ministru Camilleri qal li dan huwa ġeżej bħala turija ta' apprezzament lill-missirijiet u lill-ħaddiema li jiduħsib missirijietna li beqgħu jaħdmu b'tan dedikazzjoni matul dan iż-żmien diffiċli li għaddejna minnu. U għalli għal-kem għaz minn diffiċli għal xi ħut minħabba li jinsabu fl-isptarijiet, appella lill-uliet sabiex ma jinsewx il-missirijietom u jsibu mezz ta' kif jikkomunikaw magħhom. Minaħat jew il-President ta' Malta George Vella f'attività apposta l-missirijiet fil-Palazz ta' San Anton għalli l-missier mhuwiex biss dak bioloġiku, iżda missier u dak li jiffosterja jew jadotta u dawk li jieħdu ħsieb tfal u jiżguraw li jkollhom futur mill-isbaħ valuri sodi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.